Merhaba o, grazie tale a seguito nel webinar. Webinar li al dal bohra etici organizzat mi l'autorità Maltija a saħħa u sigurta fuq il-posta xogħol flimkien ma l-Aġenzija Ewropea a saħħa u sigurta fuq il-posta xogħol. Dan il-webinar se jindirizza l-pjattaforma tal-evalwazzjoni ta' riskju interattiva online. Il-progress fi teknoloġija ta' informazzjoni kif ukoll l-użu tal-internet waslu għall-iżvilupp ta' diversi għodot li assistu fl-evalwazzjoni ta' riskju. Ir-regolamenti dwar is-saħħa u s-sigurtà fil-posta xogħol ipoġġu obbligu speċifiku fuq min iħaddem kif ukoll min jaħdem ma' rasu li jagħmel jew li jiżgura li ssir evalwazzjoni tar-riskju. Minn barra li huwa obbligu legali dan l-eżerċizzju huwa importanti ħafna sabiex jiġu identifikati l-perikli u riski li jkollok fil-posta xogħol kif ukoll jiġu identifikati l-miżuri ta' prevenzjoni u protezzjoni li għandhom jittieħdu sabiex ikollna posti ta' xogħol aktar siguri u li jippromovu s-saħħa. Għaddaqstant, f'dan il-presentation sħan naraw l-għu net xini għal-ojra, minn fejn oriġinat, xinu l-użu taħħa, l-importanza taħħa. Mbagħad wara ħan għaddu ħan naraw kif nistgħu nużaw din l-għodda b'mod prattiku, b'mod faċli u mingħajr spejjeż. Grazzi.